Nofs il-bajja tal-Għadira reġgħet ingħatat lura lill-pubbliku għall-użu tiegħu wara li f'dawn l-aħħar snin il-bajja kollha kienet qed tintuża mill-operaturi biex jarmaw l-umbrelel u d-deckchairs tagħhom. Dan wara ftehim milħuq bejn l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu u d-Dipartiment tal-Artijiet u l-operaturi. Din l-inizjattiva ttieħdet biex il-pubbliku ma jkun sfurzat iħallas għal dawn is-servizzi iżda ikun jista' juża l-affarijiet personali tiegħu. Għal dan iċ-Chairman tal-Awtorità tat-Turiżmu Gavin Gulija waqt li kienet jindirizza konferenza tal-aħbarijiet fl-Għadira il-ġimgħa filgħodu. Din l-inizjattiva ttieħdet wara petizzjoni li bdiet tinġabar lejn l-aħħar tas-sajf li għadda u li għaliha inġabru madwar 3000 firma. Fost dawk li firmaw din il-petizzjoni kien hemm min ilmenta li minn kmieni filgħodu ħafna mill-postijiet ikunu diġà ittieħdu mill-operaturi. Dan b'konsegwenza li l-pubbliku ma jkollu spazju biżżejjed u jkollu jħallas biex jagħmel użu minn umbrella u d-deckchairs. Turi irtiraw f'allokazzjonijiet differenti li ġew modifikati apposta sabiex jinfetħu spazzijiet ġodda għal pubbliku. Fil-fatt, b'din l-iskema li issa ilha taħdem għal dawn l-aħħar 3 ġimgħat, 50% tal-bajja tal-Għadira ingħatat lura lill-pubbliku. Il-pubbliku in ġenerali sa sajf li għadda ma setax jinqeda billi niżel l-affarijiet tiegħu u jfittex spazju sabiex ipoġġi l-affarijiet. Gavin Gulija kompla jgħid li se jkun hemm monitoraġġ u osservanza kontinwa biex l-operaturi ma joħorġux mill-parametri tal-ispazji riservati għalihom. Fost il-bajiet li mistenni jkun implementat dan il-proġett hemm dawk ta' Kemuna, Paradise Bay, l-Armir u Little Armir.